Fil-katekezi tagħna llum eżisti xtaqt naqsam magħkom hekk ftit sibijiet mibnija fuq it-tieni ittra li San Pawl jikteb il Timotju propju l-kapitlu 4 minn verus 1 sa 5. Hekk inħoss li dell-ittra f'dan il-silta qasira ta' 5 verus tista' tkun relevanti ħafna għalina bħala insara f'Malta. Ejja nisimgħu daqsxejn San Pawl x'jikteb il dan il-mexxej ta' komunità Nisranija li kien relattivament mexxej żagħżugħ. San Pawl minnhom jgħidlu hekk. Nitolbok bil-ħerqa quddiem Alla u Kristu Ġesu li għandu jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin fis-sem id-dera tiegħu u s-saltna tiegħu. Xandar il-kelma. Insisti f'waqtu u barra minn waqtu. ċanfar, widdeb, wissi, bis-sabar kollu u bit-talim. Għax jiġi żmien meta għat-talim tajjeb ma jibqalhomx sabar, anzi widnihom jikluhom, qatt jiġbru madwarhom qabda mal-min skont ma jixtiequ u jwarbu widnihom mis-sewwa biex jiġġerrew wara l-ħrejjef. Imma int uqgħod dejjem b'għajnejk miftuħa. Stabar fit-tieba, għamel ħidma ta' evanġelista, aqdi sewwa il-ministeru tiegħek. Mela hawnhekk eżistijej biex ngħidu hekk għandna f'din is-silta nistgħu naqsmuha fi tliet partijiet. L-ewwel parti issa introduzzjoni żgħira għaliex San Pawl sejjer jgħid dak li jgħid. Imbagħad għandu l-qalba tal-messaġġ u mbagħad għandu anke it-tielet parti l-attitudnijiet li għandu jkollu f'dan il-każ Timotju bħala evanġelista, bħala bniedem li qed ixandar il-kelma t'Alla. Minix ħanibda mill-ewwel parti, mill-ewwel ħamorru għat-tieni parti tagħha. Jiġifieri verus 3 u 4. Għaliex għax hawnhekk jiddeskrivi ċ-ċirkustanza li madwara Pawlu qiegħed jikteb jew qed iħejji lil Timotju biex ikun lest għaliha. U nemm li din iċ-ċirkustanza kif hija deskritta fid-din it-tieni ittra ta' Timotju, lil Timotju kapitlu 4 verus 3 u 4 tista' tqaxxar b'xi mod anke ċerta attitudni illi anke illum aħna ngħixu. Meta Pawlu jikteb hekk għax qatt jiġi żmien meta għat-talim tajjeb ma jibqalhomx sabar. Anzi widnihom jikluhom qatt jiġbru madwarhom qabda mal-min skont ma jixtiequ u jwarbu widnihom mis-sewwa biex jiġġerrew wara l-ħrejjef. Eżistijej mhux kwistjoni li nkunu negattivi, kwistjoni li nħarsu lejn ir-realtà kif inhi. U qed nirreferi r-realtà f'pajjiżna f'Malta u Għawdex. Illi taħt ċerti aspetti dan il-kliem ta' San Pawl aħna faċilment nistgħu naqgħu taħtu. Nistgħu ngħidu li meta Pawlu qed jgħid qatt jiġi żmien, aħna qegħdin ngħixu dan iż-żmien meta għat-talim tajjeb ma jibqalhomx sabar. Anzi widnihom jikluhom u jiġbru madwarhom qabda mal-min skont ma jixtiequ u jwarbu widnihom mis-sewwa. Eżisti aħna iktar ma jgħaddi żmien il-mod kif il-kultura s-soċjetà tagħna qiegħda tissawwar fejn jidħol l-element ta' x'inhi l-verità, ta' x'inhu t-tajjeb, x'inhu l-ħażin, x'inhu sewwa u x'mhux, qegħdin inwarbu widnejna kif qed jgħid San Pawl, insoddu widnejna, inwarbu widnejna mis-sewwa. U dan qegħdin nagħmluh hekk b'mod li huwa ħafna fin, b'mod li huwa ħafna sottili, b'mod li huwa ħafna ovvju fl-istess ħin. L-affarijiet eżistijej, is-soċjetà tagħna f'Malta qiegħda titbiddel m'hemmx għalfejn ngħidha jindi kull min għandu għajnejh f'wiċċu jista' jara. Qiegħda titbiddel b'rata maġla ħafna
edha titbiddel brata li m'għandniex ċans lanqas nagħmlu riflessjoni fuq il-bidliet li qegħdin isiru. Aħna jidher li hemm pjan strateġiku, jiġifieri maħsub, pass wara l-ieħor tal-bidliet li għandhom isiru u bidliet li qed joħduna lilin mill-verità għall-inqas kif orijien naħalla. Mhux qed ngħid dan b'ġudizzju fuq ħadd eżistijej, imma aħna rridu nħarsu lejn ir-realtà li aħna ngħixu fiha mill-lenti tal-kelma ta' Alla. Importanti ħafna li dak li hu abjad ngħidu li hu abjad u dak li hu iswed ngħidu li hu iswed, dak li hu f'postu ngħidu li hu f'postu, dak li mhux f'postu ngħidu li mhuwiex f'postu. Għax inkella nistgħu nirriskjaw li anke jekk aħna l-insara ma jkunux ċari f'moħħna ċerti affarijiet, nispiċċaw li anke aħna nagħmlu kif tagħmel is-soċjetà u d-dinja li ma temminx f'Ġesu Kristu. Biex tispiċċa tagħmel, tispiċċa li l-ħażin tgħid li hu tajjeb u t-tajjeb tgħid li huwa ħażin. Sakemm dan tgħidu d-dinja nies li ma jemmnux fiha u ma fihiex, xtort għandhom jekk m'għandhomx id-daw tal-fidi u xi drabi lanqas tar-raġuni. Però li jkollok nies eżistijej li jistqarru li huma nsara, li bil-qiegħda quddiem fil-bank tal-Knisja, bil-qiegħda quddiem fil-festi tagħna, illi jersqu biex jirċievu l-Ewkaristija mingħajr ma niġġudika l-kuxjenza ta' ħadd fil-mument. Però mbagħad eżistijej l-istess persuni jippromovu sitwazzjonijiet, jippromovu liġijiet, jippromovu ċirkustanzi, realtajiet li huma kontra dak li Alla jixtieq mill-bniedem. Għandna din il-kontradizzjoni li donna qegħdin nidraw ngħixu biha. U din hija l-ar sitwazzjoni. Eżistijej, nirreferi għal ċirkustanzi konkreti. Jiġifieri aħna naraw illi pajjiżna il-Parlament tagħna mill-aspett ċivili approva leġiżlazzjonijiet matul is-snin li jmorru kontra x-xewqa ta' Alla għall-bniedem, bħalma hija l-liġi tad-divorzju, bħalma hija pereżempju l-liġi li żwieġ mhuwiex bejn raġel u mara imma jista' jkun bejn koppji tal-istess sess. Bħalma hija pereżempju il-liġi li tinkwadra l-ifriżar tal-embrijuni li hija liġi li tmur kontra il-ħajja. Eżisti. Hawnhekk għandna sitwazzjonijiet u tant affarijiet oħrajn illi jiġru, dawn semmejt ftit eżempji, ma tant oħrajn illi jsiru madwarna fejn l-affarijiet qishom jindraw, l-affarijiet qishom mhux xejn, l-affarijiet qishom kif taqbad tgħid, barra qed jiġri aħna nimxu fuq li jagħmlu l-oħrajn, anzi f'ċerti affarijiet irridu jkunu avangard iktar mill-oħrajn. Il-problema hija eżisti li xi drabi huma l-istess persuni li mbagħad jistqarru li hemm li huma nsara, illi jkunu huma stess promoturi u leġislaturi ta' realtajiet li jmorru kontra l-istess kelma ta' Alla u jgħidu li daqshekk m'hemm xejn ħażin, anzi konvinti li qegħdin nagħmlu fis-sewwa. Persuna jista' jkun li fil-qaħb tiegħu jaħseb li qed jagħmel is-sewwa, però aħna s-sewwa rridu naraw fid-daw tal-kelma ta' Alla, għal minnu nisrani ċertament, għal min ma jemminx jista' jkollu kriterji oħrajn, però xi drabi aħjar ngħidu nkunu onesti jekk nemmnux jew le, milli nkunu ngħixu fl-istess mument żewġ kriterji differenti, x'nemmnu mod, x'ngħidu x'nagħmlu mod ieħor. Għaliex din hija ċirkostanzi eżistijej fejn anke ħafna minna nispiċċaw b'ċerta erq bħal xiex, pereżempju jgħidulek u billi ngħaddu liġi illi int ma taqbilx magħha x'int nisrani jew ma nafxiex. L-ewwel ħaġa ġammek u aħna ċerta liġijiet, ċerta realtajiet ma naqblux magħhom. Mhux sempliċement għax aħna nsara u nemmnu f'Ġesu Kristu, imma xi jmorru kontra anke l-istess natura umana tal-bniedem. Eżisti.
Il-bniedem pereżempju fl-istint tiegħu bħalmu fl-istint ta' ħafna annimali. Jekk irid ngħidlek, kull jippreserva l-ħajja. Il-bniedem huwa l-uniku wieħed li joqtol l-istess ħajja tiegħu, ġifieri ma nafx kemm naraw aħna fiċ-ċiklu tal-annimali li joqtlu lulidhom stess, imma fina l-bnedmin narawha eżisti. Ma aktar u aktar li aħna nsara, irridu naraw illi dak li aħna ngħixu, nistqarru, nillegalizzaw, joħroġ minn dak li aħna f'kuxjenza quddiem Alla nemmnu. Għaliex ma ninsewx eżisti aħna min jemmen falla, minnu nisrani u ma nilabux bil-kliem. Il-kuxjenza tiegħu l-ewwel hija lejn Alla. Lejn ħadd iktar. Lejn l-ebda bniedem fuq din l-art. Lejn ħadd. Lejn l-ebda istituzzjoni, lejn l-ebda bniedem, lejn l-ebda realtà oħra. San Pawl hekk jibda din is-silta, nitolbok bil-ħerqa quddiem Alla u Kristu Ġesu quddiemu. Dak li għandu jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Quddiem Alla li aħna quddiemu lkoll kemm aħna rridu nagħtu kont tal-imejjel tagħna. Mhux għax Alla huwa mħallef, tiran, kattiv, watchdog tal-iżbalji tagħna. Le, hija li il-ħajja tagħna għandha orizzont, għandha perspettiva, għandha accountability, għax il-ħajja tagħna hija don li mhix tagħna, allura aħna msejħin biex nrodduha lura lil Alla u nrodduha lil Alla fl-emejjel tagħna, fl-għażliet tagħna, fid-deċiżjonijiet tagħna. Issa llum min jgħidlek eżisti li speċi ta' allura aħna għaddu liġijiet nagħmlu affarijiet li inti ma taqbilx magħhom, il-Knisja ma taqbilx magħhom, ma nafxiex, jekk tridu intom tużawhomx. Aħna ngħaddu divorzju, jekk tridu intom l-insara tiddivorzjawx. Aħna nifriżaw l-embrijuni, jekk tridu tagħmlu xi ħażla minn dik il-liġi, però eżisti dan huwa għerq. Għaliex? Għaliex il-liġi meta tgħaddi f'pajjiż issir edukazzjoni. Il-liġi tallem, il-liġi teduka. Il-ġenerazzjoni li fiha il-liġi tkun għaddiet fi żminijietna, wieħed jista' jgħid jekk int ma taqbilx tużajx, però ħafna drabi li jiġri eżistijaj li dik il-liġi tibda tiġi malma fl-iskejjel. Imbagħad ta' pitada, il-qerqawniet dak li qalulek jekk trid intużajx il-wliedna dik tibda ssir in-norma, dik tibda ssir il-ħaġa tajba. Mhix qed nagħmel dan b'ġudizzju fuq ħadd jew kontra ħadd, sempliċement riflessjoni ta' kif jiġru l-affarijiet fil-ħajja biex narawhom u nkunu fil-verità. Għaliex inħoss li l-iktar ħaġa li qed tonqosna f'pajjiżna hija riflessjoni vera, serja, kritika, għaliex donna għandna pjan illi rridu natwawh at all costs, ma nisimgħux fil-verità maħbubin tiegħi. U meta niġu għal diskussjonijiet u dialogi xi drabi huma aktar l-emozzjonijiet milli l-verità. Fil-fatti ħafna drabi huwa dan li jiġri. L-argumenti kollha biex nimxu lil hinn mis-sewwa ħafna drabi huma kollha mibnija minn ċirkustanzi ta' tbatija. U allura flok nirriflettu fuq x'inhu s-sewwa, ħafna drabi nifqu fuq l-emozzjonijiet għax dan mhux ovvja. Illi inti pereżempju jekk tara koppja li għandhom diffikultà biex ikollhom tfal, tkun mostru biex ma tħoss għalihom. Imma mbagħad illi tħoss għal xi ħadd tifisser li għandek tagħmel kollox possibbli inkluż illi ma tirrispettax il-ħajja umana biex tikkontenta dik il-koppja, tista' tidher kattiv li inti tgħid le, imma ra hija kollha logħba ta' emozzjonijiet għaliex eżistijaj id-batija tal-ħajja tagħna hemmhekk qiegħda, tajjeb illi b'kull mezz possibbli aħna nippruvaw intaffuha, però mhux kull mezz huwa tajjeb biex taffi id-batija. Irridu konna l-kapaċità umana u spiritwali li naċċettaw il-limitazzjonijiet anka fis-sofferenza li aħna nkunu għaddejjin minnhom. U mhux kull proposta li tiġi proposta anka mill-kamp xjentifiku u legali neċessarjament hija tajba.
Meta topponi dak li mhux tajjeb quddiem it-tbatija tal-bniedem, mala jipinġuk li inti insensittiv. U allura t-tattika x'inhi? It-tattika x'inhi? It-tattika din imbagħad wara jkollok news item fl-aħbarijiet li jġiblek realtà ta' persuni li qegħdin ibatu u x'issem din il-liġi tbatija tagħhom għaddiet. L-ewwel ħaġa sisti anke dan mhux reali għaliex qed tuħu każ wieħed li mhux il-każ ta' ħafna. Tgħidli ma dak il-wieħed ukoll mhux importanti ta' skur, imma meta inti tuża bħala reklamar hemm skop ieħor. L-iskop mhux dik il-koppja fiha nfisha jew il-ftit jiġu melħuqa. Ħafna drabi hija mod kif wieħed ikun qed jilgħab fuq l-imħuħ u l-emozzjonijiet tan-nies u juża każijiet ta' tbatija u każijiet li jkunu sensittivi. Eżisti. Allura tiġġenera mentalità fejn l-importanti huwa dak li qed tħoss imma mhux x'inhu sewwa. Niġġeneraw stil ta' argumentazzjoni, niġġeneraw loġika fejn mhux il-ħaġa x'tajba u ħażina, imma l-importanti li taffi id-tbatija jekk il-mezz mhuwiex tajjeb, irrelevanti. U din toħloq mentalità eżisti. Din toħloq kultura, din toħloq mod ta' argumentazzjoni, din toħloq stil ta' ħajja. U hawnhekk qiegħda biex ngħidlek fejn hu trikki li inti jġibuk jekk titkellem u tgħid isma' dil ħaġa mhux f'posta, iġibuk li inti persuna insensittiva. U hawnhekk fejn ċerti nsara jeħlu jgħidu forsi vera jien mhux qed inħoss, forsi vera jien mhux qed nifhem, forsi vera jien min is-sensittiv għaċ-ċirkustanzi u jien għax m'għandix inħalli l-persuni liberi jażlu huma. Jien għalfejn għandi noqgħod nindaħal x'jagħmel ħadd ieħor. Jaraw huma l-affarijiet tagħhom. Hawnhekk fejn huwa l-qerq. Eżisti. Għaliex għal min hu nisrani, għal min qed jimxi ġenwinament wara Ġesu, għal min rid ikun dixxiplu vera ta' Kristu ma jistax ma jimpurtax minħuh. Ma tistax tgħid jagħmlu huma. Kemm fuq livell ta' affarijiet materjali, jekk hija jonqsu xi ħaġa materjali, jien bħala nisrani għandi nxammar il-kmiem u ngħinu. Il-kelma talla tgħidlek li anke jekk huk jiżbalja għandek tiftaħlu għajnejh u tikkorreġih. Illum jgħidulek tindaħalx. Imma l-ixju mhux ta' min jgħid tindaħalx, jien hawn m'iniex qed nindirizza il-persuni li ma jridux jemmnu. Qed nindirizza nies li tridu temnu. Nies li tridu tagħmlu mixja. Għax li interessani huwa li xi drabi kif min jemmen qiegħed jitħawwat. Kif min jemmen qiegħed jiżvija, kif min jemmen qed jiġi influenzat b'daw il-mentalitajiet u jitpoġġi f'dubju lilu nnifsu jekk hux qed jagħmel sewwa jew le. U allura waħda mill-affarijiet li għali San Pawli jgħid il-kelma l-Timotju propju biex il-Timotju jħeġġu isma' quddiem daw iċ-ċirkustanzi, inti tibqa' sod, tibqa' xandar il-kelma. Jiġifieri ibqa' xandar il-kelma ta' Alla, ibqa' jgħid il-verità, insisti f'waqtu u barra minn waqtu. Aħtaf kull opportunità biex inti tibqa' tinsisti biex min jemmen tibqa' turih id-dawl u anke biex min ma jemminx jekk jisma' din il-kelma jista' jinġibed miżbuħija tal-verità. Għaliex xi drabi jien din tqajt magħha eżistijej. Nies li jkunu daħlu f'dan ix-xibka ta' mentalitajiet u jkunu daħlu fihom mod ġenwin, litteralment ma jarawx mod ieħor, imbagħad kif jisimgħu l-verità, għall-ewwel jopponuha jkunu kontrija, tweġġaħħom, però kif jirriflettu jibdew isibu li hemm il-verità. Jiena naf persuni li bidlu l-opinjoni tagħhom, l-atteġġament tagħhom, il-mod kif jaħsbu meta semgħu il-verità. Aħna xogħolna huwa illi nxandru is-sewwa. Il-Knisja, il-kelma talla, ma ndaqqat tuża l-verità bħala ġebla, dijamant sabiħ, illi tużah biex issawwat il xi ħadd, biex tkissru bih. Twaddabulu f'wiġġu ħalli teqerdu, le, dik hija attitudni żbaljata min-naħa tagħna li nemmnu. Aħna nxandru is-sewwa il-kelma il-verità għaliex għandna aħna konvinti minn Alla mhux minn nfusna. Jekk Alla qalilna hekk, allura dak li jitilmu lej huwa tajjeb, u jekk dak il-mulej tajjeb jien konvint minnu jiena nipproponih bħala verità, mhux bħala opinjoni oħra fis-soċjetà.
Is-soċjetà tista' tħares lejha bħala opinjoni oħra, imma lija mhijiex opinjoni oħra, għalija kwistjoni ta' verità eżisti. Pawlu hawnhekk jibqa' jinsisti magħna illi aħna u jiena dan li nixtieq verament il-messaġġ inwassal illi min jemmen joqgħod attent ma jitħawwaġġ, ma jiddubitax l-istess tal-im tiegħu. Iktar u iktar eżisti meta nkunu onesti u sinċiri li ċerti affarijiet li anka fis-soċjetà tagħna qed jitbidlu jolqtu l-istess familji tagħna jew ċirkostanzi personali tal-ħajja tagħna. Aħna importanti li nifhmu li verament hemm ċirkostanzi qiebsa u ta' tbatija jienek nara li il-bidliet li qegħdin isiru fis-soċjetà tagħna fl-aħħar mill-aħħar iduru madwar realtajiet ta' sofferenza, madwar realtajiet ta' tbatija u qegħdin insibu risposta għad-tbatijiet li għandna, risposta għat-tifrik għal-brokenness li għandna, però risposta li mhijiex adekwata. Għaliex? Għax tmur kontra dak li Alla jitlob minna u dak u erq. Inti taħseb li qed tuħu l-mediċina tajba, jien hekk inħoss li l-ġijiet tagħna mhux kwistjoni ta' xi ksuħati u ma nafxiex meta jitbidlu u b'liġi mhux qed nifhem biss dak li għaddi l-Parlament, għax ħafna drabi dak li għaddi l-Parlament mhux dejjem, imma xi drabi tkun dak li fih dan il-poplu tkun ġa bidlet ċerta mentalità minħabba kulturi, influenzi, mod ta' raġunamenti, etc. Ma għalija huma kollha tweġibiet għad-tbatijiet tal-ħajja tal-bniedem, għal ċirkustanzi komplessi tal-bniedem u għalhekk hemm ċerta sofferenza madwarhom. Però eżisti aħna soluzzjoni li rridu nibqgħu nipproponu li verament immorru f'riġlejn il-mulej Ġesu. Aħna ħajjitna mhijiex fil-kontroll assolut totali tagħna. Għandna nagħmlu dak li nistgħu nagħmlu u nagħmluh fis-sewwa, però ma hemm realtajiet li rridu nabbandunawhom kompletament f'idejn Alla. Quddiem daw il-bidliet ix-xandir tagħna, l-attitudni tagħna kif għandu jkun. Nixtieq nagħlaq propju b'dan l-aħħar vers ta' Pawlu, vers 5. Imma int dejjem bajnejk miftuħa. Stabar fit-tiġrib, għamel ħidma ta' evanġelista, aqdi sewwa l-ministeru tiegħek. Mela, imma int dejjem bajnejk miftuħa. Ewwel ħaġa. Kemm għandna bżonn li aħna stess l-insara ma nitkaxkrux ma daw il-kurrenti. Ikonna għajnejna miftuħa. Tant persuni huma omja mhumiex kapaċi jaraw il-verità u jaraw is-sewwa. Huma omja bl-istess dbatija xi dbatija ta' mik nista' nkun jienta. Id-dbatija xi drabi ta' mik ma tħallikx tara. Dan biżżejjed tkun daqsxejn muġuħ b'darsa ma tħallikx tara x'qed jiġri madwarek għax id-batija tagħlqek tkissrek toħu l-attenzjoni kollha, allura xi tibqa' raġuna. Tajjeb, imma n-nisrani huwa dak li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ġewwa fih għax aħna maħniex mitluqin waħedna. Jekk aħna nemmnu, aħna għandna l-qawwa tal-Ispirtu tal-Alla taħdem fina li jiftħilna għajnejna. Inżommu għajnejna miftuħa, mhux nagħlquhom u kollox jgħaddi, mhux id-tbatija terbaħna, imma bil-qawwa tal-Ispirtu huwa aħna li nimxu fuq il-baħar tal-maltemp tas-sofferenza tagħna. Mela bajnejk miftuħa, stabar fit-tiġrib. Għandna bżonn li nistabru fit-tiġrib li jiġri f'ħajjitna, fit-tiġrib li jiġri għax inti tgħid il-verità mbagħad iġarbukom, mbagħad iduru kontrikom, mbagħad jaqalgħu gidba fuqek, jikkallunjawk, jikkolpestawk, jaħamġuk, jippostjaw, jikdbu affarijiet fuq l-internet fuqek biex iwaqqgħu kaċċajt, jirridikolawk. Dan hu t-tiġrib. U Pawlu jgħidlu stabar fit-tiġrib. Stabar. Kemm għandna bżonn is-sabar. Mhux noqogħdu noħduha kontra n-nies, kontra awtoritajiet, kontra persuni. Il-bżonn li ngħidu l-verità u nistabru bil-konsegwenzi u nistennew li jkollha konsegwenzi meta ngħidu l-verità kif inhi. Għamel il-ħidma ta' evanġelista, ibqa' il-missjoni tiegħek x'għandar il-Vanġelu, aħna l-kol evanġelisti biex ngħidlek. Kull nisrani, kull mammet, kull min għamel griżma tal-isqof għandu missjoni. Ġesu batna l-kol, mhux biss il-Papa, l-isqof u s-saċerdoti, kull nisrani u mibgħut ixandar il-kelma tal-Alla, ixandar x'inhu s-sewwa, x'mhu s-sewwa.
Kull nisra li huwa imsejjaħ li xandar eżisti il-verità. Fl-aħħar aqdi sewwa il-ministeru tiegħek. Irridu naqdu sewwa dan il-missjoni tagħna. U biex naqdu sewwa aħna l-insara biex naqdu l-missjoni tagħna rridu kapaċi kif ngħidu l-verità fl-imħabba. Li ma niddivorzjawx l-verità mill-imħabba, li ngħidu l-verità mingħajr imħabba huwa ħażin min-naħa tagħna l-insara. Li ngħidu li nħobbu però qatt ma niftħu għajnejn xulxin għall-verità huwa żball ieħor. Irridu nagħmlu l-verità fl-imħabba. Irridu nuru il-ħniena anke quddiem id-djufija tal-persuni. U l-ewwel nirrikonoxxu l-ħniena li aħna għandna bżonn u l-nies qabel kollox quddiem Alla. Però li aħna stess nkunu sinjal ta' ħniena. Mela irridu nxandru l-verità, inxandruha fl-imħabba u fejn hemm distanza irridu nibriġġjawha biex ngħidlek bil-ħnina tal-Alla li titgħaddi minna li nimxu mal-persuni pass pass anke jekk mhumiex skont il-qalb tal-Alla l-affarijiet, il-Knisja ma tagħmilx politika. Il-Knisja interessa mill-bniedem individwalment għas-salvazzjoni ta' ruħu fuq dil-art u fl-eternità. Il-Knisja dik il-missjoni tagħha li tgħin il-bniedem jiltaqa' ma' Ġesu Kristu, jidħol faqda miegħu permezz tal-kelma u s-sagramenti u l-komunjoni tal-Knisja issa u l-eternità. Hija missjoni li mhux dejjem faċli, għaliex anke wħud ma jemnux fil-ħajja ta' wara l-mewt u allura importanti kif tgħix issa u taqaf hemmhekk. Imma aħna rridu nibqgħu nakkumpanjaw f'daw il-bidliet kollha li jseħħu eżisti bil-verità, bil-imħabba u bil-ħnina. U dan tafu xi jfisser naqbija? Ifisser li aħna nkunu msalbin. Aħna l-Ministri tal-Alla l-Knisja mhix dik li tissallab id-dinja, imma dik li tissallab għad-dinja. Li taqdi l-Ministeru tiegħek tajjeb mhux li tissallab l-oħrajn imma li tissallab inta l-oħrajn. Li aħna nġorru fina din it-taqbida tal-bidliet li qed iseħħu fi żminijietna mhux b'xi protesta u tajjir kontra xi ħadd, kontra xi partit, kontra xi persuni. Le. Hija li nġorru din il-ferita fil-qalb tagħna ta' dil-konfużjoni li hawn, li ninżlu għarkubtejna qudiem Alla, li nitolbuh l-aqal u l-erf, kif nistgħu nibqgħu nħobbu u naqdu s-soċjetà u l-bniedem tal-lum, li anke jekk jitbiet minn Alla, Alla ma jitbejjeġ minnu. Il-Knisja ma tagħmilx politika. Il-Knisja l-istrument tas-salvazzjoni għal kull bniedem. Jalla din il-kelma ta' Pawlu tidwi fil-qlub tagħna ittina l-kol kemm aħna tama. Għax il-kelma tal-Alla mhijiex biex turina fiex aħna u nifqu hemm, imma biex ittina it-tama, biex turina it-triq li fiha għandna nimxu fil-maltempati ta' ħajjitna llum. U dan għax Ġesu huwa ħaj u magħna tagħna l-Ispirtu tiegħu u wedna jiena magħkom dejjem u sal-aħħar ta' żminijiet. Jekk nagħmlu dan il-mulk